Qed naffaċċjaw sitwazzjoni li kienet prevedibbli għaliex il-qtuħ tad-dawl li qed nesperjenzaw mhux inċident ta' darba ilna 4 snin għaddej minn din il-kriżi. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg meta tnejn wara nofsinhar iltaqa' mal-imsieħba soċjali ta' pajjiżna fil-Parlament ta' Malta sabiex jiddiskuti magħhom il-problema serja li qed jaffaċċja pajjiżna fid-distribuzzjoni tad-dawl fejn spjega li kien anke l-Awditur Ġenerali li kien iddikjara li għandu jsir investiment meħtieġ f'dan is-settur fejn spjega li dan il-qtuħ jaffettwa lil poplu kollu u kien propju għalhekk li hu talab għall-laqgħa mal-MCSD għaliex huma parti kruċjali fid-deċiżjonijiet li jridu jittieħdu. Alex Borg spjega li l-MCSD jibqgħu partners fl-aktar deċiżjonijiet importanti f'pajjiżna fejn anke semma l-pass importanti li ħal Partit Nazzjonalista meta mill-ġdid pajjiżna affaċċja din il-kriżi u fisser kif kien talab diskussjoni importanti u urġenti fil-Parlament li ġiet milquha mill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Alex Borg spjega wkoll li l-Partit Nazzjonalista talab kumpens awtomatiku għal familji u negozji għaliex realistikament in-nies mhux se jkunu qed ikollhom rendikont tal-ikel kollu li kellhom fid-djarhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll illi iltaqa' ma' negozji li spiċċaw għalqu l-bibien tagħhom b'mod temporanju minħabba l-qtuħ tad-dawl u tkellem dwar il-ħtieġa ta' investiment veru fis-sistema tad-dawl. Ressaqna diversi proposti u diversi inizjattivi ta' kif nemmnu illi għandu jsir l-investiment fuq id-distribuzzjoni tal-enerġija sabiex in the short term u in the long term ma nibqgħux insofru dawn il-kriżijiet ta' qtuħ ta' dawl li fl-aħħar mill-aħħar fl-2026 ħadd ma jistenna illi nibqgħu insofru dan it-tip ta' qtuħ ta' dawl illi jirrifletti ikraħ b'mod lokali bejn il-Maltin u l-Awċin u anke b'mod internazzjonali mit-turisti illi jiġu f'pajjiżna u jsofru dan il-qtuħ ta' dawl. Għalhekk propju il-punt illi aħna tlabna mill-ewwel din id-diskussjoni u fil-fatt imbagħad ftit ġimgħat wara anke il-Gvern talab diskussjoni mal-MCSD għaliex fl-aħħar mill-aħħar dawn id-diskussjonijiet huma kruċjali sabiex inżommu lilkom in the loop intom tatuna l-feedback ukoll mill-affarijiet li qed tisemgħu mill-membri tagħkom sabiex inkunu iktar in touch mar-realtajiet illi qed isofru minnhom diversi angoli tas-soċjetà Maltija u mbagħad jittieħdu l-passi neċessarji minn hemmhekk. Intant waqt il-laqa Alex Borg spjega li anke talab kumpens għal ħaddiema tal-Eni Malta li immedjatament kienu fuq xogħolhom sabiex jippruvaw isolvu din il-kriżi f'pajjiżna fejn anke fakkar li l-Partit Nazzjonalista talab li tinġar responsabilità politika mill-Ministru Miriam Dalli għaliex is-sitwazzjoni tal-qtuħ tad-dawl kienet waħda prevedibbli. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista talab ukoll diskussjoni fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi talba li ma ntlaqetx mill-membri tal-Gvern fih dan il-Kumitat. Il-laqa mal-membri tal-MCSD kienet indirizzata wkoll mix-Shadow Minister Mark Anthony Sammut illi ingħaqad permezz ta' intervent virtwali u d-deputati Bernard Grech, Alex Perici Kalascioni u l-kap tas-Segretarjat ta' Alex Borg Damien Spiteri.